tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm ta' din il-ġimgħa se nitkellmu fuq il-pari faraċ u faġar, waqt li fit-tieni parti tal-programm se nitkellmu fuq il-kelma xkubetta li wara li tintuża fuq il-bniedem ukoll twassal biex toħroġlu d-demm. Allura intom x'tajdu għal meta joħroġ id-demm mill-imnieħer, infraġġt jew infġart? U xi jkun ġralu, infaraġġ jew infaġar? Ejjew nibdew minnhom faraġġ li tintuża meta wieħed jikkonsla jew jagħti komfort lil xi ħadd wara li jkun irċieva aħbar ħażina, ngħidu aħna wara xi telfa ta' xi ħadd tażis mill-familja tiegħu. Ħelwin wisq dawn iż-żewġ tiqwiel li ġejjin marbuta mal-faraġġ li juru l-mentalità tipika tal-faqar ta' missirietna u ommijietna isimgħuhom xarti. Biex il-fqir jara xi faraġġ, il-fekruna trid titla' taraġġ. Dal-qawl ifisser li x-xorti tal-fqir dejjem kera u diffiċli ħafna biex titranġa. Qawl ieħor ħelu li ma tantx għadek tisimgħu nies tal-għadba u t-taraġġ ma fihomx faraġġ. Dan jurina li għandna noqogħdu attenti mit-sektsik ta' minu sindikajr, għax żgur li mhux se jipprovdi komfort lil dak li jkun. Imbagħad għandna l-kelma faġar, jew kif jgħidu ħafna nies infaraġġ. Ovvjament, meta wieħed jiġrilu hekk, ammont ta' demm se joħroġ mill-imnieħer. Id-demm hu tip ta' fluidu li jiċċirkola kostantement f'ġisem il-bniedem. Il-funzjoni tiegħu hija vitali, speċjalment għax iġor l-ossiġnu f'ġisimna. Għalhekk, meta wieħed jitlef ħafna demm f'xi inċident, jispiċċa jitlef ħajtu jekk ma jirnexxilux iwaqfu fil-ħin lil mill-funzjonijiet tad-demm. Hemm xi issa nisimgħu dwar l-etimoloġija tal-pari, faraġġ u faġar. U naqtaw ftit il-kurżità dwar it-tifsiriet tagħhom. Kif tbatti x-xemx sajfija. Inti x'tuża meta jibda jċarċar id-demm minn imnieħrek? Tkun infraġġ, tinfġart, u meta xi ħadd ikun qed jibki u tanqu, tfarġu? Bejn faġar u faraġġ hemm linja fina taqta'. Hemm linja bejn il-verb u n-nom bejn u ieħor, mhix differenza radikali, jew hi. Il-verb trilitteru faġar bl-erq fġr jirreferi għall-att li wieħed joħroġ id-demm minn imnieħer ħaddieħor. Nistgħu niddefinixxu l-verb faġar u nipprovdu spjegazzjonijiet tat-tifsiriet varji u l-użi tiegħu f'kuntesti differenti. Il-verb faġar jiddeskrivi azzjoni li ġiegħel il-likwidu joħroġ bħal demm minn vina. Il-frażi Latina facio ut crumpat liquor tfisser jiena nġiegħel il-likwidu joħroġ. L-ewwel tifsira tirreferi għall-att li joħroġ demm jew fluidu ieħor, pereżempju tikkawża influss ta' demm mill-imnieħer f'daqqa. It-tieni tifsira mbagħad tiddeskrivi li d-demm joħroġ bla mistenni mill-imnieħer. It-tielet tifsira tirreferi għat-teħħid tal-virġinità tal-mara bl-użu ta' diversi sinonimi Latini u Taljani bħal de florale, vitio, de virgino, de pudico u stupro. Aħna ngħidu infaġar, it-tifel infaġar, tas-seba' forma tifsira passiva minħabba li tixbaħ lill-kelma faraġġ u din hija aktar popolari nisimgħu it-tifel infaraġġ. In-nom faraġġ min-naħa l-oħra jirreferi għall-azzjoni li tikkonsla lil xi ħadd, pereżempju qed kliem ta' faraġġ lil ħabibti wara li mitilha l-kelb. Il-verb li noħorġu minnu mhux tal-ewwel forma imma huwa tat-tieni forma farraġġ, bl-erq trilitteru frġ. Il-ħames forma tfarraġġ hija l-forma passiva tal-verb, jiġifieri li t-tali ġie mfarraġġ minn xi ħadd, pereżempju wara li mietlu l-kelb, it-tifel tfarraġġ minn oħtu. Mela nfarraġġ ma teżistix fil-grammatika Maltija anki jekk din hija forma li nisimgħu u nużaw l-iżjed. Dan huwa każ ta' metatesi fit-taħdid ta' kuljum jiġifieri qlib ta' żewġ konsonanti, f'dan il-każ l-R u l-G. Dan il-fenomenu jsir ukoll fi kliem bħal artal u altar, kolonna u konolla jew f'porvli u polvri, fejn kif qed taraw xi konsonanti jinqalbu bejniethom biex jiffaċilitaw id-diskors. Spiss fil-fatt tiġri bil-konsonanti likwidi li huma l, l-M, n u l-R. Għal-ħeffa fit-tlissin u minħabba l-qurbija fil-ħoss bejn iż-żewġ kelmiet, spiss toħroġilna tinfaraġġ li tfisser li ssib faraġġ jew wens. Etimoloġikament, it-tnejn ġejjin mill-Arbi, il-fatt li għandhom jgħin biex naslu għalih aktar malajr. Kurżità interessanti dwar faraġġ u faġar hija li jekk inti Awċi hemm ċans qawwi li tgħid faġar, nofġrok jew fġartek, waqt li jekk inti Malti hemm tendenza qawwija li mingħajr ma taf jew mingħajr ma tkun konxju li qed tuża l-metatesi tgħid faraġġ, noforġok jew fraġġtek. Mela naqtaw linja bejn faġar u faraġġ, aħjar għax qisna qed inħawdu kiser bl-erq ksr u siker bl-erq skr.
Hawn allura għandna differenza ċara. Meta tifel jinfaraġġ jiġifieri qed joħroġlu d-demm, m'għandekx tfarġu billi tanqus għax jispiċċa jinfaġar aktar. U jekk tisma' lil xi ħadd jgħidlek it-tifel infaraġġ, staqsih bil-mod x'għamilt faġġartu, farraġtu? Jekk int f'dilemma jekk tużax faġar jew faraġġ, ifhem li faġar huwa meta mnieħrek jissorprendik bi ftit demm. U faraġġ huwa meta tkun qed tipprova tagħmel il-ħajja nqas kifra. U jekk xorta tispiċċa tajt infaraġġ meta r-realtà ili infaġar, għajdilhom li qed tilab bil-kliem. Mela jekk xi darba tħoss li qed taħsibha bejn faġar u faraġġ, ftakar wieħed jagħmel il-ħsara u l-ieħor janqek ftit. Kif tbatti x-xemx sajfija. Issa li qtajna l-kurzita dwar jekk tinfaġarx jew tinfaraġġ, nistgħu ngħaddu għall-etimoloġija tal-kelma xkubetta li din ukoll tista' tikkawża l-ħruġ fatali ta' demm jekk it-tir ikun letali. Min-naħa l-oħra, jekk min juża l-xkubetta jeħles mill-persuna mira tiegħu, jaf isib il-faraġġ għax ikun straħ talli wettaq il-pjan malin ta' moħħu. Malli nisma' l-kelma xkubetta, moħħi mill-ewwel jiġri lura lejn l-assassinju tal-qassiss patriot Malti Dummik il-Xerri u ta' sħabu li ġew xkubettjati f'Misraħ San George mill-Franċiżi wara li l-pjan tagħhom ta' rivoluzzjoni falla u nqabdu kisaħ u bieret mis-soldati Franċiżi. U la qed nitkellmu fuq id-demm. Nistgħu ngħidu li dawn il-Maltin ċarċru jew xerdu demmhom għal pajjiżhom għax mietu għal kawża ġusta li bil-mod il-mod bdiet twassal għall-indipendenza tal-Maltin. Għalija mhijiex sorpriża li d-demm insibuh jiġri f'bosta espressjonijiet idiomatiċi bil-Malti. Nista' qattani li jitilfuha malajr, ikollhom demmhom sħun jew demmhom spont u ma trid xejn biex taqbżilhom bl-ikraħ u jħalluk ferut jew mejjed tal-post. F'każ ta' ġlieda bħal din, ngħidu wkoll li jkun ixxerret id-demm, jiġifieri xi ħadd ikun laqqad daqtejn tajba konsegwenza li jkun weġġa sew jew qar minn hekk imut. Jekk xi ħadd mill-vittmi ikun qed jom ġo demmu stess, ngħidu li l-vittma tkun marra jew marqa f'demma. Fi gwerra qalila, pereżempju, ikun ġera d-demm minħabba li jkunu mietu ħafna nies. Meta xi ħadd tkun qabżitlu wara kedda nobis, imbagħad ngħidu li demm mutel għal rasu. U intom li qed tarawna, hemm xi ħadd li m'għandekx demm miegħu ma tġerħux, iġiblek demmek ilma u għaldaqstant tieħdu fuq demm id-dars. U x'espressjoni nużaw marbuta mad-demm meta xi ħadd ġenwin jiżbalja. Żgur li ġieli smajtu l-Italja u t-Talija huma nies tad-demm u l-laħam peress li huma umani u suscettibbli għall-iżball. Kemm għandna espressjonijiet sbieħ u x'tassew. Nistedinkom tkomplu żżidu magħhom ħalli demmna jkompli dejjem ibaqbaq għal aktar talim. Imxu issa nisimgħu lil Daniel Attart jagħtina informazzjoni sewja fuq l-etimoloġija ta' xkubetta. Kif tbatti x-xemx sajfija. ċaftax li l-lum il-ġurnata meta nirreferu għal-arma tan-nar nużaw il-kelma center, il-kelma rifle, il-kelma pistola. Hemmhekk imorru lura snin qabel dil-kelma ma kellhomx u kellhom kelma oħra li hija xkubetta. Tgħidu li ma xkubetta minn fejn ġejja. Xkubetta ma nafux eżatt minn fejn ġejja għaliex jekk inħarsu lejn il-lingwi li huma qarib tagħna ġifieri l-Ispanjon, l-Isqalli, l-Franċiż, it-Taljan, insibu kliem li jiġbaħha imma mhux eżatt l-istess bħala. Nagħmlu mod fil-Ispanjon insibuha bħala escopeta, fil-Franċiż insibuha bħala escopet, fl-Isqalli, il-pajjiż ġar tagħna insibuha bħala skubetta. Però nistgħu ninnotaw li hemm xi differenzi fil-ħsejjes u x'hekk. Skupetta li bl-Isqalli tfisser firearm, ġifieri li kienet dik l-arma li kienet tintuża fi żmien il-Medjuevu biex jisparaw minnha u li waslet f'Malta wkoll bejn wieħed u fis-seklu 14. Fil-Malti insibuha bħala xkubetta għandna x li fl-Isqalli qiegħda s u għandna il-b, mentri fl-Isqalli qiegħda b. U nistaqsu għalfejn kien hemm dawn it-tibdiliet f'dawn iż-żewġ teħsejjes. Tajjeb li inħarsu wkoll naqra lejn is-sitwazzjoni ta' Malta ta' 600 sena ilu fejn beda dieħel ħafna kliem mill-Isqalli mit-Taljan qabel il-wassa tal-kavallieri nistgħu ngħidu, u allura il-Maltin bdew jiltaqgħu ma' ħsejjes ġodda li kultant ma kinux idoqqu għal widnejhom. Allura bdew jibdlu dawn il-ħsejjes biex ikunu iktar konformi ma' ħsejjes li kienu dorrin bihom. Mela, il-kelma skupetta li għandek is-s u l-k, dok il-forum, il-mod kif kienu is-s u l-p, ridna nibdluha biex jiġu iktar ħajdu hekk
ribtana. Allura l-istess kif għamilna fi kliem bħal xkaffa li ġejja minn għandek Italjan għandek skaffale pereżempju, skaffale, fl-isqalli qiegħda xkaffa wkoll, ġifieri ġibna xedd ħsejjes mill-isqalli li kienu iktar iqaħa faċli għalina biex nkunu nistgħu intennuhom. U l-istess bil-b. Jekk meta ġibna kliem mit-Taljan bħal palla, pallone, fil-Malti dawn saru balla, ballun, għandna kliem ieħor bħal kaboċċa li fit-Taljan kienu wkoll bil-b, u allura hija ħaġa naturali li bil-kelma skupetta il-p dawarja f'b u ġiet xkubetta. Il-kelma xkubetta daħħalja wkoll f'wieħed mill-wil tagħna. Għandna qawl bil-Malti li jgħid hekk: mal-wassa tal-miliet qiegħed xkubettitek fuq il-faxxa tal-bieb, jiġifieri għal dawk li huma midħla tal-kaċċa, meta jkun wasal il-miliet jgħidu li jkun wasal iż-żmien li ta' jagħlaq l-istaġun tal-kaċċa u mbagħad jerfgħuha fuq il-faxxa tal-bieb li xkubetta sakemm jerġa' jasal iż-żmien għall-kaċċa. Jintasbu